ħareġ l-Ombudsman dwar il-każ tiegħek. Inti tħoss li għandek tibqa' tokkupa l-kariga politika li għafdawlek il-nies? Jiena fuq ir-rapport tekniku ta' min wieħed jispeċifika li r-rapport tekniku huwa fuq il-proċess tal-MEPA u mhuwiex Ir-rapport tkellem dwar l-applikazzjoni li għamilt inti li ma saritx fismek. Il-mistoqsija tiegħi hija waħda ċara. Inti tħoss li wara li kienu stabbiliti ċertu fatti inti għandek tibqa' tokkupa l-kariga? Il-mistoqsija tiegħek u l-ispin tiegħek fimta u qed inwieġbek kif jidhirli illi għandi nwieġbek jiena Djona. Ir-rapport huwa fuq proċess tekniku tal-MEPA. Il-MEPA wieġbet illi ma taqbilx mar-rakkomandazzjonijiet tal-Ombudsman. Ombudsman qal illi l-applikazzjoni hija waħda abbużiva. L-Ombudsman għandu dritt jgħid dak li jixtieq, l-Ombudsman investiga l-MEPA u l-MEPA qalt lu ma naqbilx miegħek, thank you, u għaddej investigazzjoni fuqi, nistennew u naraw. U l-pożizzjoni tiegħek illum x'inhi? Tenibbli? Taħseb li tenibbli? Il-pożizzjoni tiegħi jiddeċidija min poġġini hemm. Jiena Dr. Borġ, u l-fatt li għandek laqdiet ambjentali li għandhom leħen importanti fis-soċjetà li qegħdin jgħidulek ċari li inti l-pożizzjoni tiegħek wara l-każ li kellek mhijiex tenibbli, kif tista' tibqa' ssostni l-pożizzjoni tiegħek? L-abdiet ambjentali nistaqsi fejn kienu fl-2012 meta il-permess tan-neighbor. Qed tikkritiku għam ġifieri? Il-permess tan-neighbor tal-ġar tiegħi huwa identiku għal dak tiegħi li ħareġ fl-2012. Dr. Borġ, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek jekk inti tinstab li hemm korruzzjoni fil-każ tiegħek? X'inhi l-pożizzjoni tiegħek, Dr. Borġ? Kont informati li kien hemm għaddejja investigazzjoni mill-Ombudsman dwar. Ovvjament, jiena mhux fuq l-investigazzjoni tal-Ombudsman għalkemm kont mistoqsi anke jiena mill-Ombudsman jekk jiena kontx naf fuq l-applikazzjoni, jiġifieri ovvjament kien hemm. Inti kont taf għax inti l-applikazzjoni laqas biss saret fismek, Dr. Borġ. Malli joħroġ ir-rapport tal-investigazzjoni, jiena mbagħad nerfa' ir-responsabbiltajiet li jkun hemm bżonn nerfa'. Ma jiena seren li jiena m'għamilt xejn kontra il-liġi. Bħala membru parlamenti ma tasibx kien aħjar kieku sar direttament fis-smek speċjalment li inti fil-Parlament. Għalfejn għażilt li titfaħħa fuq isem ħaddieħor. Konvint li kieku applikajt fismi, illum qegħdin tgħidu li ħareġet il-permess għax kien fismek. Xorta kienet fismek, Dr. Borġ.